B'investiment ta' kważi €1,000,000 minn fondi Ewropej, madwar 200 negozju żgħar u medju benefikaw b'suċċess minn għajnuniet minn Trade Malta sabiex jesportaw il-prodott tagħhom jew jinternazzjonalizzaw in-negozju tagħhom. Dan permezz ta' pjattaforma online apposta li Trade Malta żviluppat li għenet lin-negozji laħqu ma' negozji simili f'pajjiżi oħra Ewropej. Fost dawn hemm il-kumpanija Louis Press li taħdem fil-qasam tal-istampar. Justin Camilleri qal li din il-pjattaforma għenet il-kumpanija tibni strateġija ta' kif se timraħ fis-swieq barranin. Irnexxilna nibnu strateġija għal internationalization li llum il-ġurnata qegħdin insaħħuha b'mod il-mod u anke rnexxilna nesportaw f'xi pajjiżi bħal Svizzera, l-Italja pereżempju, u dawn l-affarijiet jgħinuna biex ninvestu iktar ħalli nżidu l-eksport tagħna. Il-pjattaforma tgħin ukoll lin-negozji Maltin meta jaslu biex iwettqu riċerka dwar is-suq. Franco Portelli mill-kumpanija Gothenburg Press saħaq li l-applikazzjoni tagħti wkoll kredibilità lil kumpaniji Maltin meta jiġu biex jinnegozjaw ma' entitajiet barranin. Issaħħaħ l-argument tiegħek u divvalida l-argument tiegħek. Għaldaqstant għandna corporate video li għamilna ma' Trade Malta u nipproponuh mal-klijenti tagħna, però tina dik il-kredibilità, ġifieri li bniedem jgħid isma' da qed jgħidli ħafna affarijiet, imma da biased għax huwa fl-interess tiegħu. Ma li tin tiġi verifikata minn entità pubblika u b'fondi Ewropej turi kredibilità u ċertezza. Il-kap eżekuttiv ta' Trade Malta Anton Buttigieg saħaq li l-pjattaforma tipprovdi l-użu ta' materjal audiovizwali, it-teknoloġija tal-komunikazzjoni u l-informazzjoni u riċerka oħra fost oħrajn għal kumpaniji interessati. Illum li kollok informazzjoni f'post wieħed hija kruċjali, kulħadd mafus bil-ħin u ħassejna li billi nikreaw dan il-portal li jgħin kumpaniji bbażati f'Malta jesportaw isibu l-informazzjoni kollha li għandhom bżonn fuq sit wieħed kien neċessità. Is-Segretarju Parlamentari Aaron Farrugia qal li qed ikunu investiti €30 miljun minn fondi Ewropej f'fotji tan-negozji żgħar u medji permezz ta' 7 skemi differenti. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Promozzjoni tal-Kummerċ Carmelo Abela qal li Trade Malta taħdem biex kumpaniji Maltin jistabbilixxu preżenza barra minn pajjiżna. Qal li s-sena d-dieħla se jibda proġett pilota ta' aġenti kummerċjali li jkunu involuti f'missjonijiet diplomatiċi biex ikompli jkun xprunat il-kummerċ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.